Eżis telespettaturi ta' TVM2 insellmilkom nilqakom għal sensiela ġdida ta' programmi Sensilhena. Sensilhena huwa il-programm soċjo-reliġjuż illi ser ikun qiegħed magħkom kull ġimgħa. Kull ġimgħa ser ikonna l-opportunità illi niddiskutu temi marbuta mal-ħajja tagħna, mal-fidi, ma' realtajiet illi nkunu qegħdin ngħixu u dan sejrin nagħmluh permezz ta' rajja il-mexxejja tal-Knisja f'pajjiżna li ser ikunu preżenti magħna f'dawn il-programmi kif ukoll persuni oħra illi huma ntiżi fis-suġġetti li ħankunu qegħdin niddiskutu blan illi kemm jista' jkun inqajmu diskussjoni fostkom ukoll. Infakkarkom f'dan il-ħin li għandna fil-bidu ta' dan il-programm illi tistgħu tidħlu wkoll fuq il-Facebook page tagħna illi hija Sensilhena, tafsu like u hemmhekk ikolkom l-opportunità illi tiksbu tarif dwar il-programm kif ukoll issegwu bosta clips illi aħna nkunu għamilna għal dan il-programm. Bi pjaċir illum nlaqgħakom mal-ewwel mistieden illi għandna magħna f'dan il-programm illi huwa l-eċċellenza tiegħu l-Isqof ta' Għawdex. Frisk issa ftit tal-ġimgħat wara illi ngħatajt dan ix-xogħol ġdid illi illum qiegħed hawnhekk magħna biex proprju flimkien miegħek niddiskutu ftit mhux ħażin dwar realtà interessanti li qegħdin ngħixu lkoll. Għal forsi dawk il-persuni li qed iseguna u ma jafukx għax Għawdxin żgur illi jafuk u missew miegħek ukoll anki waqt il-vjaġġ spiritwali tagħhom. Għal dawk il-Maltin illi ma tantx jafuk, inti ħafna mix-xogħol tiegħek illi għamilt f'Għawdex fost il-ħafna xogħol illi għamilt kien xogħol pastorali fost il-familji. Għaliex għażilt propju dan il-qasam? L-ewwel qed insellem lilek u lit-telespettaturi kollha u grazzi tal-istedina. Naħseb illi din il-ħidma tiegħi u ta' ħafna oħrajn sħabi li naħdmu flimkien mal-familji, naħseb illi għandha l-oriġini tagħha fis-sejħa li kien għamil l-Isqof ta' qabli Mario Grek biex nieħu ħsieb dan is-settur fil-pastorali ta' Diocese ta' Għawdex. U din is-sejħa li kien għamil l-Isqof issa ltaqet ma' xewqa kbira u ma' jiswa attitudni u interess li kelli jien personalment biex naħdem favur il-familja. Niftakar xi snin ilu kont qed nagħmel kors, inħobb inkompli nagħmel ftit korsijiet hekk anki kemm ġifieri mhux biss fil-formazzjoni tal-bidu imma anki biex naġġorna ftit ruħi hekk għalija importanti nittama li nsib ħin illum ukoll ma nafx kif imma nixtieq inkompli. U wieħed mill-korsijiet li kont għamilt niftakar kien dwar isu ir-relazzjonijiet fil-koppja dwar il-familja. U tant ħassejtu kors realistiku li jirrifletti r-realtà kemm fis-sabiħ kif ukoll fid-diffiċli ta' relazzjoni. Illi niftakar dakinhar jien kont waħħalt f'moħħi, kont qed tisma' dan il-kors jien irid nagħmlu lil koppji li kelli diġà xi tip ta' relazzjoni magħhom minħabba xi gruppi konna niltaqgħu nirriflettu nitolbu fuq l-iskrittura flimkien. U niftakar sa minn snin qabel ma bdejt din il-ħidma diretta mal-familji kont bdejt nagħmel dan il-kors fis-sajf li għalih kien jattendu numru sabiħ ta' koppji miż-żewġa u kien tant effettiv, kien ħoss li kien tant importanti dan il-kors għal dawn il-koppji u anki għaliex li laqqa niftit iktar fil-qrib mar-realtà tal-familja, mas-sabiħ u mad-diffiċli tal-familja. U allura sibt ruħi mbagħad meta l-Isqof sejjaħli biex naħdem mal-familji sibt ruħi biex ngħidlek isu kważi bix-xewqa u bil-preparazzjoni xi ftit jew wisq diġà li kienet qiegħda hemm biex naħdem f'dan is-settur. Issa għall-Knisja, anki għall-Knisja lokali, kemm hi vitali u importanti l-familja? U xekk il-familja ngħidula ċ-ċellula tas-soċjetà, speċi isu l-iktar ħaġa essenzjali li hemm li teżisti fis-soċjetà. U allura naħseb li mhux biss għall-istat imma anki għall-Knisja hija importanti, hija fundamentali l-familja. Ma ninsewx li l-Knisja
tagħti l-importanza lill-familja mhux biss għax fil-familja hemm diffikultajiet jew għax il-familja hija biex ngħidu hekk id-destinatarja primarja tat-tagħlim tagħha isu l-Knisja jekk ħatgħallem, jekk ħadd tipprova tifforma, jekk ħatwassal messaġġ ħatwasslu lill-familja mhux biss għalhekk. Imma fuq kollox għax il-familja ir-ritratt li għażel Alla għalih ritratt tiegħu u li poġġa fid-dinja biex ifakkarna fih. Jiġifieri fil-ktieb tal-Ġenesi nsibu miktub moċ-ċar li Alla għamel ir-raġel u l-mara fuq ix-xbija tiegħu u jirrepeti l-awtur fuq ix-xbija tiegħu għamilhom raġel u mara, mhux ir-raġel u xbija Alla, mhux il-mara xbija Alla, imma relazzjoni ta' bejn ir-raġel u l-mara ir-ritratt ta' Alla fil-ħolqien. U allura hija xi ħaġa importanti għall-Knisja għall-familja, ma tistax ma tkunx importanti. Din il-ħidma mal-familja jiena nħossha xi ftit qisu xogħol ta' qisu restawrazzjoni kontinwa ta' dan ir-ritratt ta' din l-istatwa ta' Alla, imma mhux biss. Għax ir-ritratt ta' Alla mhux statiku, maħniex ngħixu fin-nostalġija ta' xi ħaġa li qisu qiegħda tispiċċa jew qed titkisser u allura rridu kull darba nippruvaw nirranġawha mhux hekk. Imma hija xi ħaġa li qed tiżviluppa kontinwament. U allura rridu naraw ftit kif il-familja llum hija ritratt ta' Alla fil-preżent. U għandek il-kreazzjoni ġdida għaliex il-familja hija propju nukleu għall-prokreazzjoni u allura dejjem għandek l-element ġdid. Kemm ħaġa sabiħa dinek li jisu fil-familja jiġri dak li nafu u xek anki jekk b'mod figurattiv għax aħna fuq Alla nafu ftit. Nafu dak li qalilna imma jissu bil-kategoriji tagħna, bil-ħsibijiet tagħna, bil-kliem tagħna, Alla wisq ikbar minna. Imma jiġifieri Alla ħallieq u Alla jħobb u huma iż-żewġ verbi biex ngħidlek li huma tant reali fil-familja u xek l-imħabba u l-ħolqien flimkien. U xek jiġifieri Alla li joħloq u Alla li jħobb hija l-familja li toħloq u l-familja li tħobb. Don Anton, flimkien se mmorru x'imkien sabiħ, ħammorru Rabat għaliex għal din is-sensiela ta' programmi jirġa' jingħaqad magħna l-istoriku tal-arti Hilary Spiteri. Hilary kull ġimgħa jieħodna x'imkien biex napprezzaw biċċa xogħol artistika jew inkella xi ħaġa interessanti illi għandna f'pajjiżna u llum se jieħodna fil-katakombi ta' Sant'Agata. Hilary fidejk. Nilqawkom lura għar-rokna tagħna fuq il-programm Sensilhena. Hekk propju f'din l-iskeda ġdida xtaqna nagħtu xi ftit format differenti lil dawn il-clips żgħar li nwaslulkom. Clips li għajnuna narfu iktar u napprezzaw iktar l-arti ta' madwarna u l-espressjoni viżiva ta' missirijietna u anke ta' artisti kontemporani. Hekk propju f'din l-ewwel parti tal-iskeda xtaqna nifukaw ftit fuq dekorazzjoni u stili arkitettoniċi li nsibu fil-Gżejjer Maltin u Għawdxin. U propju huma dawn l-affarijiet sija żgħar kif ukoll kbar li jsawruna u jagħtuna identità ta' Malti u Għawdxi, ta' nies Mediterranji u anke dawk il-kuluri sbieħ li jsawruna. Illum propju hekk ninsabu hawnhekk, post taħt l-art imsejjaħ bħala il-katakombi ta' Sant'Agata ġewwa r-Rabat. Ir-Rabat, subborg tal-belt kapitali l-antika tagħna l-Mdina. Fil-kumpless tal-katakombi msejjaħ bħala ta' Sant'Agata huwa kumpless fejn joħodna lura bejn wieħed u ieħor għas-seklu 3 wara Kristu. Hekk ilha għaliex din l-għażla twassalna hawnhekk ma ninsewx qegħdin nitkellmu fuq dekorazzjoni u stil arkitettoniku.
Stajna morna wkoll f'xi tempju megalitiku għaliex le, imma ddeċidejt li nibda il-mixja tagħna minn hawnhekk il għaliex propju insibu l-ewwel format, l-ewwel tip ta' oqbra Kristjani uħud mill-iktar bikrin li nsibu fil-pajjiż tagħna. Il-katakombi ta' Sant'Agta għaliex imsejjaħ ta' Sant'Agta toħodna lura għall-istorja, għat-tradizzjoni fejn Sant'Agata kienet ħarbet minn sqallija mill-persekuzzjoni u sabet refuġju hawnhekk. Jingħad li kienet tiġi titlob f'dawn l-inħawi u propju wara li hi telqet mill-Gżejjer iffurmat din il-komunità li baqgħet tifjorixxi. Il-kumpless ta' Sant'Agata matul iż-żminijiet kellu użi differenti. Insibu l-użu prinċipali tiegħu fejn kien dak ta' ċimiterju, katakombi, fejn insibu ħafna oqbra ta' tfal, imma wkoll anke ta' adulti u anke ta' oħrajn li ma kinux iħadnu r-reliġjon Kristjana. Imma mbagħad iktar il quddiem propju kif nistgħu ninnutaw hawnhekk f'din il-kripta, minħabba l-eżiġenzi ta' dak iż-żmien u minħabba li l-komunità Kristjana f'Malta bdiet tiffjorixxi, saru xi modifikazzjonijiet biex anke jkun hawn din is-sala u li tibda tilqa' wkoll il-Kristjani li kienu iħadnu dan it-twemmin. Dħalna iktar fil-fond fil-kumpless tal-katakombi. Għawek. U hekk propju xi ħaġa li dejjem ninnutaw fil-komunitajiet li żviluppaw anke fl-Ewropa ta' dak iż-żmien din il-bżonn li l-bniedem jesprimi ruħu u b'xi mod jew ieħor anke jesprimi b'mod viżwali. Propju ħdejja għandna wieħed mill-isbaħ eżemplari li nsibu f'dan il-katakombi. Eżemplari sabiħ immens fejn għandna dan l-affresk fejn kuluri tal-art, dak li aħna ngħidulhom art colors, kuluri sempliċi ħafna, l-artist hawnhekk qiegħed jiddekora dan l-ispazju. Qed jiddekoraw u jagħtih għamla ta' arzella. L-arzella ħafna drabi tissimbolizza wkoll il-purità. Hawnhekk ukoll ma tantx għadhom jidhru kien hawn litri tal-alfa u l-omega, il-bidu u tmiem. U hawnhekk insibu wkoll dawn iż-żewġ ta' safar li qegħdin taħt id-del ta' din id-dekorazzjoni. U interessanti ħafna kif l-ewwel insara anke f'Malta raw kif dawn il-postijiet li huma neqsin mid-dawl tax-xemx imma b'xi mod jew ieħor bl-intervent tagħhom raw kif taw dawl ġdid, dawl permezz tal-arti, permezz tad-dekorazzjoni. U raw kif għamlu dan il-post iktar spiritwali u maġiku f'sens viżiv. Grazzi Hilary, interessanti. Bħal dejjem u ħankunu qegħdin nistennew ħerqana biex naraw x'ser tkun qed waslilna minn ġimgħa għall-oħra. Għal dawk li kontu qegħdin issegwu dan il-programm il-bidu, tafu illi propju illum għal dan l-ewwel programm għandna l-mistieden speċjali li huwa l-eċċellenza tiegħu l-Isqof ta' Għawdex Anton Teuma. Anton, flimkien miegħek qegħdin nittrattaw it-tema tal-familja llum. Imma jekk ikolli nsaqsik, il-Knisja Maltija, kemm hi konxja tar-realtajiet illi qegħdin jgħixu l-familji llum? Naħseb li hemm awareness min-naħa tal-Knisja, hemm ħafna saċerdoti li huma f'kuntatt dirett mal-familja, hemm ħafna lajċi, operaturi pastorali li jaħdmu, li jgħinu l-kappillani, li jgħinu fil-ħidma, u allura qegħdin f'kuntatt dirett mal-familji huma stess għandhom il-familji tagħhom. Però jiena naħseb li dejjem u xekk, dejjem hemm lok għal iktar ħidma u għal iktar inħoss jien kuntatt dirett mal-familji. Forsi nifhem illi jkun hemm dawn il-gruppi fil-parroċċa li jien naf għandek 10 familji u iżjed illi jiltaqgħu illi tafu bihom qegħdin tieħdu ħsiebhom u tiggwidawhom. Hemm ħafna iżjed familji. Ekku, jiena naħseb illi rridu nkomplu nbiddlu ftit l-istejl, il-mod ta' kif nitkellmu mal-bniedem in ġenerali u iktar mal-familja.
Illum ġifieri anki x-xirja wkoll ġifieri tista' ċempel u tiġi d-dar, tasal id-dar. Għalfejn qiegħed ngħid hekk għax kull ma jmur qiegħed isir iktar diffiċli qisu l-attitudni li konna nieħdu qabel illi qisu aħna qegħdin fil-Knisja fil-parroċċa qisu ndoqqu l-qampina jew nagħmlu avviż u jiġu jien naħseb li rridu nbidlu ftit il-mod. U m'għandhomux, għandna bżonn nbidluh m'għandhomux dan il-mod. Diġà hemm ħafna realtajiet għax hemm ħafna kappillani li jagħmlu home visits, li jiltaqgħu mal-familji, li jmorru fuq il-postijiet tax-xogħol, li jmorru fil-postijiet anke tad-divertiment. Però jiena naħseb li dan għandu jkun il-futur tal-Knisja. Ġifieri jiena naħseb li il-pastorali jekk ma ssejbx modi differenti minn dawk ta' qabel illi fi żmienhom kienu jaħdmu ħafna. Imma llum naħseb qegħdin jaħdmu inqas għaliex għax is-soċjetà qed tinbidel, il-familja qed tinbidel. Allura naħseb li hija urġenza jekk mhix iktar it's not an option li nbidlu, imma hija xi ħaġa li issa jridu nagħmluha bil-fors għalli ma raġuni mhux biex nakkwistaw in-numri assolutament. Imma biex l-ewwel nett nagħtu servizz lill-familja x'aħna nemmnu li ħanitkellem mod kummerċjali li l-prodott tagħna huwa tajjeb, huwa effettiv u effikaċi. Allura jekk jien nemmen li dan il-prodott huwa nitkellem mod u fl-istess ħin biex nagħmlu servizz ta' veru lil Ġesu. Għaliex għax Ġesu biex laħaqna ħa battikata kbira minn Alla sar bniedem. Mhux hekk jiġifieri biċċa xogħol kbira l-inkarnazzjoni. Però fl-istess l-inkarnazzjoni hija sejħa kbira għalija u għal kull min jaħdem fil-Knisja biex aħna mhux ninqatgħu mill-bniedem, mhux nitbedu mill-bniedem, imma nkunu bnedmin l-ewwel nett aħna ta' veru u nkunu qrib il-ħin kollu spalla ma' spalla mal-bniedem, mod speċjali mal-batut. B'mod prattiku, il-kappellan waħdu ma tantx jista' jagħmel affarijiet. Żgur, mingħajr ma l-ebda dubju li kull kappillan ikollu grupp ta' nies, għandu grupp ta' nies li jaħdmu miegħu. Naħseb li l-ewwel qabel kollox aħna bħala saċerdoti rrid ikollna din l-attitudni li noħorġu x'hekk li talabna Papa Ġwanni Pawlu II, issa reġa' talabilna b'mod qawwi ħafna Papa Franġisku biex noħorġu. Ma nibqgħux magħluqin, ma nibqgħux saċerdoti tas-sagristija, imma nsiru saċerdoti iktar tal-kamp tal-battalja. Ġifieri. U allura din l-attitudni tagħna rridu l-ewwel inkunu konvinti minnha aħna jien l-ewwel wieħed u x'hekk bħala raj. Imbagħad ngħaddija din il-mentalità b'xi mod lil ta' madwari għax forsi jien stess immur narawhom, immur inżurhom, immur għandhom, anke forsi s-saċerdoti immur għandhom fid-dar biex huma mbagħad ukoll din hija xi ħaġa naħseb hija attitudni li tiġi ftit jew trasmessa, tiġi moddija. Biex imbagħad huma wkoll flimkien mal-lajċi jistgħu imorru fi djar. Pereżempju, waħda mill-opportunitajiet li għandna anki f'dan iż-żmien ta' Covid. Għax il-Covid inħoss li mhix biss tfixkil, imma hija wkoll okkażjoni, anzi jiena nixtieq li ikolli ftit iktar ħin mhux waħdi, forsi biex nirriflettu ftit għal xi okkażjoni, għax żgur li kull sitwazzjoni tista' tkun hux hekk. Ikollha d-dark side tagħha, l-iswed tagħha imma għandha s-sabiħ tagħha wkoll. U jien naħseb dan l-aspett tista' tgħinna ħafna. Pereżempju, flok noqogħdu ngħidu isma' ma nistgħux nagħmlu katekiżmu, ma nistgħux pereżempju niġbru n-nies ħafna nies għal qudies għax ma naħdmux iktar one to one bid-distanza u hija sitwazzjoni li allura tpoġġina b'mod dirett iktar f'relazzjoni sempliċi u mal-persuni, pereżempju l-katekizmu fejn affini, ġifieri ma nistgħux nagħmluh fi gruppi kbar jew għandna problema jalla jirnexxielna nagħmluh, imma jekk hu hekk jiena ngħid għax ma mmorrux u niltaqgħu mal-familja jew il-familja tiġi l-parroċċa, fil-parroċċi kollha hemm spazji mhux ħażin kbar li nistgħu nżommu d-distanzi niltaqgħu flimkien jiltaqa' l-katekista jew forsi koppja katekisti mal-familja li qed tħejji t-tifel jew it-tifla għas-sagrament ta' tqarbina jew għall-griżma u jkun hemm kollokju ftit iktar biex ngħidlu hekk naturali u ma jkunx daqshekk strutturat bħalma jitlob il-katekizmu. Matul din is-sensiela ta' programmi jiena qatt magħna wkoll il-Ġiżwita
Father Paul Ketkuti. Father Paul Ketkuti illum ser ikun qiegħed jitkellem magħna dwar esperjenza xejn komuni din, l-esperjenza tiegħu fil-belt ta' Kalkutta fl-Indja fejn huwa ħadem flimkien mal-Qaddisa Madre Teresa. U ħanisimgħu dwar din l-esperjenza u anki jaqsam magħna ħsibijiet oħra illi huma marbuta ma' bosta persuni illi ħallew impatt dirett fuq il-Knisja. Father Paul. Grazzi ta' din l-opportunità li għandi li niltaqa' magħkom u f'dawna l-ftit laqgħat sempliċi xtaqt naqsam hekk x'għallmitni l-ħajja, l-esperjenzi tiegħi x'għallmuni tul il-ħajja. Waħda mill-esperjenzi li l-iktar immarkatni u li ningrazzja l-Alla għaliha hija x-xorti li kelli li nkun qrib ħafna ta' Madre Teresa. Meta l-ewwel kont l-Indja naħdem magħha ma' sorrijiet tagħha u mbagħad bqajt ħafna snin f'kuntatt ħafna personali magħha. U għallmitni ħafna affarijiet. Insemmi waħda minnhom. Kont naħdem fil-Home for the Dying Delicata ġo Kalkutta. Din hija dar fejn is-sorrijiet u l-Brothers ta' Madre Teresa jġibu lill-fqar li qed imutu fit-toroq u jieħduhom din id-dar biex jikkurawhom. U din id-dar kien hemm jiġifieri l-miżerji kollha tad-dinja. U niftakar Madre Teresa kienet tiġi l-ewwel ħaġa li kienet tagħmel malli tidħol din id-dar kienet l-ewwel tmur quddiem daqsxejn tankwatru tal-Madonna u tagħmel talba mas-sorrijiet tagħha. Minn hemmhekk dritt tat-toilets tal-pazjenti. U t-toilets tal-pazjenti mhux kif nafuhom aħna, kanal b'kollox mikxuf, bil-ħmiġijiet kollha mikxufin. U l-ewwel ħaġa kienet hi li tmur u tnaddafhom qabel ma tibda tkellem il-pazjenti, tkellem is-sorrijiet u ta' dida. U dik veru għalija bissitli qalbi. L-umiltà tagħha u li mhux għax hija l-mader allura hija qiegħda tmexxi, imma hi l-ewwel taqdi u taqdi fl-iktar servizzi baxxi umli u li forsi anke jiena meta kien ikolli nagħmel dak ix-xogħol kien ikolli nagħmel sforz kbir biex nagħmlu. Imma hi mill-ewwel tmur għal dik li u dik għallmitni ħafna. U li għallmitni kienet li jekk tittaqdi trid tixxomm l-intiena. Jekk trid tħobb trid tissagrifika ruħek u jekk trid inti tispira u tgħin lill-oħrajn biex jikbru trid tiċċekken inti. U min jiċċekken verament jgħin il-ħaddieħor jikber. U dina żammita f'qalbi, dina l-lezzjoni illi s-supervja hija l-ikbar għadu tal-bniedem u ta' kull min jixtieq jagħmel anke si tħabbi ġid. U l-lezzjoni li ħadd jiena kienet illi min irid imexxi irid ikun jaqdi. U permettuli ġifieri mingħajr ħafna komplikazzjonijiet b'mod sempliċi. Imma il-Prim Ministru nsejħulu, Prim Ministru, ġifieri l-ewwel għaddej. Il-Ministri service, to minister, illi inti sen service għal-għaqdi. U x'inhi t-tentazzjoni tal-bniedem? Il-tentazzjoni tal-bniedem hija ma li tafdalu biċċa xogħol, jibda jikkmanda. U juża biex juri li huwa fuqek u biex juri li għandu iktar power. U nbidlu s-servizz f'sens ta' poter. U dik hija s-supervja. Is-supervja meta jiena imsejjaħ biex nagħtik xi ħaġa u għax irrid nagħtik xi ħaġa nara se nieħu minnha. U dak huwa l-użu ħażin tal-poter li mhux qed ngħid jiena l-politikanti biss. Jista' jkun tabib, professjonist, jista' jkun bissier, jista' jkun teacher, jista' jkun il-bnedmin kollha. U dak is-servizz mala jisir power jekk aħna ma nkunux bħal Madre Teresa l-ewwel għaqdi u b'dak li l-bambin tak għaqdi lill-oħrajn u mhux biex tieħu xi ħaġa mingħand l-oħrajn.
Grazzi Father Paul, terġa' tkun magħna il-ġimgħa d-dieħla. Flimkien magħna l-Isqof ta' Għawdex Anton Teuma llum bdejna niddiskutu t-tema tal-familja. Anton, dawk il-familji li mhumiex il-familji tradizzjonali, jiġifieri qed nitkellem dwar familji b'ġenitur wieħed pereżempju, familji estiżi, familji tal-istess sess. Dawn il-familji li jista' jkunu ħossuhom esklużi mill-Knisja, x'ser tkun qed tagħmel il-Knisja? Hemm pjan ta' kif nistgħu nagħmlu iktar reach out ma' dawn il-familji? Jien naħseb li kieku kien Ġesu, naħseb li l-ewwel li kien ifittex li jiltaqa' ma' dawn il-familji, li jiltaqa' ma' dawn ir-realtajiet. Għaliex għax hekk mod partikulari jekk Alla ħares qatt fil-knejjes tagħna jew fil-komunitajiet tagħna ikun hemm l-idea ta' speċi ta' forsi ta' timbru jew ta' stigma jew ta' marka. U neskluduhom lil dawn il-familji. Jien naħseb li Ġesu kien idur l-ewwel għalihom biex fl-aħħar mill-aħħar dan li jagħmel Ġesu fil-Vanġelu. Ġifieri dawk li kienu jħossuhom esklużi mill-istruttura biex ngħidlek uffiċjali, Ġesu mhux biss msejħilhom, mhux biss kellimhom imma wkoll għamilhom parti mill-komunità tiegħu. Jien naħseb li nkunu qegħdin nonqsu l-Vanġelu jekk Alla ħares qatt ikollna l-idea li nistgħu neskludu lil xi ħadd mill-komunità ta' Alla. Ġifieri l-Knisja tkun attenta għalihom daqskemm jekk mhux iktar għall-familji li nsejħulhom mhux hekk klassiċi biex ngħidlek il-familja naturali u xekk li tibqa' importanti biex noqogħdu ftit attenti. Ġifieri il-messaġġ irid ikun ċar. Dan bħal f'kollox, ġifieri il-familja biex ngħidu hekk ideali u xekk. Il-familja ritratt ta' Alla hija magħmula mill-missier, l-omm u l-ulied. Però ma jfissirx li l-familji l-oħrajn mhumiex ritratt ta' Alla. Però min-naħa l-oħra lanqas nistgħu ngħidu jew nqisu li kulħadd fuq l-istess livell. B'daqshekk ma jfissirx li l-Knisja tkun teskludi lil xi ħadd. Anzi bil-maqlub. Aħna bħala Knisja mhux nollu jew nerfgħu dak li hu ideali. Fl-aħħar mill-aħħar kieku jkollna nidħlu fir-realtà tal-familji u xekk missier, omm u ulied ikun hemm problemi u diffikultajiet bħalma jkun hemm f'kull realtà oħra. Jiġifieri ħadd ma jista' jħossu u xekk pur fis-sitwazzjoni li jippunta subaħ fuq xi ħadd. Imma fl-istess ħin il-Knisja trid tagħti każ allura mhux biss ta' dawn il-familji imma l-iktar biex ngħidlek ta' dawk li jistgħu b'xi mod iħossuhom esklużi. Illum f'dan il-programm naħseb hekk messaġġ sabiħ ukoll li wassalt inti propju lejn it-tmiem ta' dan il-programm huwa li kulħadd għandu postu fi Knisja. U propju b'dan il-messaġġ tiegħek nixtieq li nagħlqu dan il-programm l-ewwel wieħed f'din is-sensiela ta' Sensilhena. Nirringrazzja lill-Isqof ta' Għawdex illi kien magħna llum għal dan il-programm kif ukoll il-mistiedna l-oħra illi kienu l-istoriku tal-arti Hilary Spiteri u l-Ġeżwita Father Paul Ketkuti u llum ukoll nixtieq ngħid ħajr lil Protrade kif ukoll il-James Dimek Design and Interiors u tinsewx li dan il-programm huwa produzzjoni ta' CPI Media. Repetizzjoni ta' dan il-programm tistgħu issegwuh il-ħamis għada fis-2:30 ta' wara nofsinhar kif ukoll il-ħadd filgħodu għall-ħabta tal-11:15. Grazzi tal-li kontu magħna l-appuntament tagħna għal magħkom ikun għal bħallum ġimgħa. Ħanbidlu ftit il-ħin għaliex bħallum ġimgħa ser jixxandar il-programm fid-9:30 ta' filgħaxija.